Il-lejla tajba u nilqakom għar-rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Jiena għandi ħafna ħsibijiet fuq l-istonku tiegħi u nixtieq li mill-lejla millum il-qoddim nibda nitfaħħom fuq l-istonku tagħkom. U kif tistgħu timmaġinaw din il-ġimgħa għandi ħafna ħsibijiet fuq il-budget. Ftit xhur ilu meta ħareġ l-ewwel ritratt tal-Kamra tal-Parlament il-ġdid, ħafna nies qalu li kien qisu klassi tal-iskola. Illum wara l-budget ta' nhar it-tnejn m'għandna l-ebda dubju li dawk in-nies li qalu hekk kellhom raġun għax il-Parlament ta' Malta huwa eżatt bħal klassi tal-iskola. U ħanispjegalkom kif. F'kull klassi ta' kull skola f'Malta, saqsu l-min tridu, dejjem għandek dik il-faxxa ta' studenti li dejjem jilagħbu bil-mobile. Persuna bid-dikjerazzjoni ta' ġenitur taqla sa' U incidentalment, f'din il-klassi, l-aktar wieħed li qed jilgħab bil-mobile kien il-Ministru tal-Iskejjel. Ok, kieku dak kien qiegħed ġo klassi ta' skola ta' vera, mhux ħadulu l-mobile, keċċewh mill-iskola. Ma dan huwa l-Ministru tal-Iskejjel. Imbagħad, fl-istess klassi f'kull skola dejjem għandek dik il-faxxa ta' studenti li l-ħin kollu iparlaw. Il-ħin kollu ma jiqfux. Ix-xahar li ġejjin, Transport Malta se timbarka fuq proċess ta' konsultazzjoni. Imbagħad, hemm dik il-faxxa ta' studenti li ma jkollhomx saħħa jparlaw għax tant ikunu għajjenin li jkunu lessons sħiħa il-ħin kollu ħajorqdu. Imbagħad hemm dak illi jiġba taqbiżlu u jibda jagħmel l-ajruplani tal-karti. Tnaqqis kapitali ta' 50% tal-prezz tal-vettura. Imbagħad dejjem ikollok dak l-istudent li qed jiekol minn taħt il-mejda minn għalih li t-teacher mhix qed tinduna. Mill-privat People Project Management. Be our guest. Put our service to the test. Tie your napkin round your neck, Sherry, and we provide the rest. Soup du jour. F'kull klassi hemm dak l-istudent illi ma jafx joqgħod lesson kwiet mingħajr ma jaqbes u jgħid xi ħaġa. U f'kull klassi hemm dak l-istudent li dejjem ikun fuq qudiem-net, nerd, boring, dejjem ikun jaf x'qed jiġri, dejjem ikun qed jieħu notes u dejjem ikun attent. Ftit warajh dejjem ikun hemm dawk l-istudenti li qatt ma jkun jafu f'liema page wasalna. Dawn huma ferm inqas mir-rata medja tal-Unjoni Ewropea u tirrifletti l-progress fil-waqt. Imbagħad hemm l-istudent illi mhix ħin tibda l-lesin, sax ħin tispiċċa, il-ħin kollu jomot iċ-chewing u kif iddoq il-qampina joħorġu minn ħalqu u jwaħħlu taħt il-mejda. Nagħtu stipendji lil-mature students għas-sena skolastika. Imbagħad hemm dawk l-istudenti li x'ħin ifett lilhom ġo nofs il-lesin jaqbdu, iqumu u jitilqu minn ġar klassi mingħajr ma jafżaw il-ħadd. F'kull klassi hemm żewġ tiħbieb li jkunu close ħafna dejjem fejn xulxin u jgħidu kollox lil xulxin. U darba waħda jiskopru li t-tifla Mazza li dejjem toqgħod fil-bank ta' warajhom telaq għal arus. Us, kelli ta' warajna telaq għal boyfriends, taqsija għal dejn. Ħarsu ftit lejn dan l-istudent. Dan huwa l-istudent li għadu kemm ftakar li nesa l-homework. Ta' kull żmien. U f'din il-klassi dan huwa t-teacher. Qegħdin fuq bażi full-time. Nimmaġina li f'dik il-klassi it-teacher qed jgħid xi żikk qed nagħmel bħajti. Kif se nagħmel u nitlaq minn hawn. Ok, nista' nibqa' sejjer u sejjer fuq affarijiet li juru u jikkonfermaw li l-Parlament tagħna huwa bħal klassi tal-iskola, imma issa rrid ngħidilkom biss li dinja kienet l-aktar klassi mal-edukata ta' Malta. Kull żewġ minuti nofs il-klassi tarma tħabbat fuq il-bankijiet. Kull żewġ minuti.
kieku dik il-ħaġa tagħmilha ġo kwalunkwe klassi f'Malta, kieku jkollok tidħol punishment is-sibt filgħodu ta' 10 ċunga minn taħt l-imwejjed. Grazzi ħafna, aktar ħsibijiet mill-istonku tiegħi għall-istonku tiegħek il-ġimgħa d-dieħla.